Impressjoni animata ta' Central Link Project turi kif se jitwassaw it-toroq la darba jitlesta l-proġett bejn l-Imrieħel u l-Mosta. Il-proġett ta' 55 miljun euro għandu l-għan li jindirizza l-problema tal-konġestjoni tat-traffiku li ħafna drabi jkun hemm f'din iż-żona li minna jgħaddu ma' 30,000 karozza kuljum. Il-proġett għandu l-għan li jnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar tas-sewwieqa f'din iż-żona bin-nofs. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega kif il-pajjiż ilu għal snin twal iħoss il-bżonn ta' proġett bħal dan. Qal li wara tlestija ta' proġetti infrastrutturali kbar bħal dak ta' triq il-Kosta, tal-Junction tal-Kappara u l-bidu tal-proġett tal-flyovers tal-Marsa, issa jmiss li tiġi indirizzata l-problema tat-traffiku fiċ-ċentru tal-pajjiż. Sallum ħattart iċ-ċentru tiegħu spiċċa ikkonġestjonat bit-traffiku. Għandek ħattart, għandek ħallija u għandek ħalbalzan li kulħadd jipprova jgħaddi minn xi toroq residenzjali sabiex jaqta' il-ħin. Aħna qed ngħidu b'dan il-proġett taqta' il-ħin bin-nofs. Apparti minn hekk ikompli għaddej il-proġett u jaqgħad mal-lokalitajiet ta' Birkirkara u tal-Imrieħel. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq Central Strip li snin ilu dejqet it-triq għal karreġġata fuq kull naħa, il-Ministru spjega li l-proġett li se jkun kofinanzjat minn fondi Ewropej se jkun qed jiristruttura u jibni mill-ġdid 13 il-junction, ineħħi għal kollox 3 traffic lights, joħloq kważi 11 kilometru ta' bankini ġodda, 7 kilometri u nofs ta' toroq ġodda u iktar minn 2 kilometri ta' karreġġati għar-roti. Iktar minn hekk se jkun qed iħalli impatt ambjentali pożittiv għaliex se jnaqqas il-ħruġ ta' tħaħen mill-karozzi b'aktar minn 13% flimkien ma' 2000 metru kwadru ta' art li se tiġi riġenerata. Dr. Borg spjega li se jitneħħew it-traffic lights biswit l-MFSA taż-żona li tagħti għal San Anton u ta' Taqali biex bekk is-sewwieqa jkunu jistgħu jibqgħu isuqu dritt bla ma jieqfu. Il-proġett ser jara titjib fuq 13 il-traffic junction, ser jara t-tneħħija ta' traffic lights u fuq kollox se nkunu anke qegħdin innaqsu l-emissjonijiet fl-arja li tant kienu qegħdin jiġu diskussi dan l-aħħar u bir-raġun. Madwar tunnellata ta' carbon dioxide fis-sija, jiġifieri 13.5% emissjonijiet inqas f'din in-naħa tal-pajjiż. Il-Ministru Borg qal li issa li fil-jiem li għaddew ħareġ it-tender, il-perjodu sakemm jiġi aġġudikat il-kuntratt mistenni jdum bejn 6 u 9 xhur. Qal li l-proġett mistenni jitlesta fi żmien sentejn mindu jibda x-xogħol. Issa għandna l-procurement ħareġ it-tender il-bieraħ u għandek imbagħad wara l-procurement sentejn xogħol ta' implementazzjoni.